ġimajlu. U żvela li ġi approvat bonus għal-managers tal-kumpanija Arms li tuħsib il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Jirrapporta f'dan l-ewwel servizz Sergio Malija. Imma jekk sa tieqfa' b'dal-ħsieb, trid tibda taħseb. Għax iktar tardi sena trid tispiċċa minn Ministru u tiddedika x-xogħol tiegħek għall-partit flimkien ma' Segretarju Ġenerali ħalli l-elezzjoni li ġejja jkunu nistgħu nirbuha. Just when I thought I was out, they pull me back in. Dal-Marka Milleri se jitressaq il-qorti u jekk jinsta bħati jista' jeħel il-ħabs. Imma din l-istorja ma tikx kost. Din l-istorja kważi kważi daħlek f'sens fi ħsibijiet profondi ta' x'qed jiġri madwarna. Min qal li arti? U min qed jgħid hija pastażata. Xi ħaġa li kważi kważi tqanqlek biex tagħmel is-sess. Il-Prim Ministru jagħti wkoll karatterizzazzjoni tal-problema partikolari u jpoġġiha fil-fatt b'dan il-mod. Un ombrello di carta di riso e canna di bambù.